Mela, jiena li jgħidu li għand Montannello għandi anka Facebook għand Montannello jiena. Imma prokurat huwa żbaljat għax mhux jiena tan-newl, in-newl huwa tiegħi. Għax jiena naħdem fuq in-newl. Jiena xogħli huwa ta' nissieċ. Ħafna min-nies jitħawdu x'inhu huwa newl u x'inhi hija nisġa jew kellha nissieċ. In-nissieċ huwa jien li naħdem fuq il-magna. Issa bl-Ingliż da jgħidulhom loom and weaving. Weaving huwa insieċ. Loom huwa newl. Mela jena biex xogħol tiegħi kont lajt Sardenja u anka l-fiera d-Dellati ġewwa Milano. Issa, l-ewwel ma kont lajt kienet Sardenja dakinhar kont żarmajt newl ġifieri pakkjajtu, kienet l-ewwel esperjenza tiegħi ġifieri u tlajt jien imbagħad ġifieri mal-grupp li konna Sardenja. L-ewwel ħaġa għamilt kelli l-għodda miegħi biex nerġa' nagħqad in-newl niftakar f'xi sija u nofsati kont diġà ġifieri armajtu u n-nies dak hemmhekk mirrani ba' 15 kien minn tramam normalajr, ġifieri. Konna minn hemmhekk niftakar xi 3-4 ijiem hemmhekk jekk nissier żball. U mbagħad kelli nerġa' nħott in-newl u nerġa' nippakkjah. Mbagħad ġebu lura workshop u nmajtu. Fl-2015 mbagħad kont lajt Fiera di Milano ġifieri biex nuħsem bħala artiġjan. Hemmhekk kont lajt bil-van tiegħi u hemmhekk tallet fil-newl sieħ ġifieri. Kont għamilt jidhirli 10 ijiem hemmhekk fil-fiera kont lajt jumejn qabel biex narma ġifieri l-istent tiegħi bit-tappi tiegħu anke bin-newl ġifieri. U kienet esperjenza sabiħa. Arġajt repetejta fl-2016 imma peress li rajta jisqed neħli ħin imbagħad ma bqax immur iktar imbagħad. Kont iddeċidiet li hawnhekk is-suq lokali huwa l-aħjar wieħed. L-ewwel darba li tlajt, kont tlajt bil-vapur, kont waqaf Katania. Minn hemmhekk imbagħad soqt lejn Messina biex naqbad it-traġiett tal-Villa San Giovanni. Mbagħad nibqa' tiera minn hemmhekk għal Milan. Niftakar kont ġifieri għamilt wasal Katania kienu xi 8 flash jgħidilin. Jekk mhux iktar tard, soqt ġifieri bil-lejl għal Messina. Irqgħet xi sagħtejn sakemm nistennew il-vapur fuq il-vapur, u mbagħad kont għamilt niftakar mixi 3 filgħodu sas-7 insuq straight, waqaft kemm nistrieħ nofsija, komplet ġifieri mbagħad insuq matul il-ġurnata għamilt ħafna waqfiet u wasal xi nofs il-lejl mbagħad mela ġifieri għamilt insuq kważi biss għalli għalleta u minn Villa San Giovanni sa dak kważi għamilt 21 sija ġifieri insuq il-ħin kollu. Kont għandni ta' fenti tieħu daqsxejn kafè jew hekk. Ma bajt jiela ma però. Kiet l-ewwel esperjenza li anka ħadd talla xogħol fuq vapur ta' fenti bil-mewġ li sta' kien hemm jista' biċċaq li seġġer ħoġa ma però ma kien ġara xejn. Il-qoton daħal fil-ħajja ta' kuljum bħal pereżempju l-arma ta' kunjom il-Gran Mastru Cottoner. Insibu din il-pjanta minn quxa fuqha. Illum din il-pjanta nsibuha wkoll fuq l-arma tal-lokalità ta' Bormla. Insibu wkoll frażijiet fil-lingwa Maltija li għandhom rabta mal-qoton bħal pereżempju meta ngħidu l xi ħadd għandek xarek bajda qisha qoton. Fuq in-newl inti għandek il-mekkuk u l-irfiesi. U l-ħajt għaddej biss imma però dak huwa il-finish job meta jkun qiegħed ninseċ. Qablu hemm ħafna preparation work, għandek ħafna dirty work qabel. Jien pereżempju nibda billi l-ewwel minn ħajta waħda nobram seba' ħajti flimkien biex jiġu waħda biex bil-ma tqisha tiġi bħal spaga. Dak huwa l-ewwel proċess. It-tieni proċess mbagħad huwa minn fuq dal-magna din tagħmel li minn ċotti biex ngħidlek ikun jiżnu xi 250 grams. Jien nagħmilhom fuq kon ieħor għandha magna oħra biex tkebbebhom biex nagħmilhom qarta nofs kilo ewwel waħda. Wara da proċess mbagħad għandi x-xogħol fuq il-motwa. Jien irid nitla' nagħmel x-xogħol tal-motwa skont il-wisa tat-tapit. Ġifieri jekk kien qed nuża pereżempju ngħidu aħna tal-4 jien hemm kien qed nagħmel 228 ħajta. Jekk jien għandi tal-5 disendi ma kien qed nuża jien 266. U l-istess tibqa' tiela. Sawa skont il-wisa li għandek kont tal-ħajt. Allora inti l-ewwel ħaġa li tagħmel l-ewwel darba dejjem trid issir. Tara kemm ħajta għandek, tara kif ħataħdemha għal fuq il-motwa biex inti tespiċċa dejjem motivin, ġifieri
Fej jidħol ġifieri 1 not 3 dak ma jeżistux, kull ma jeżistu dejjem 2, 4 dejjem leaving numbers. Tispiċċa ġifieri inti blażat. Biex inti għandek marbut għandek id-design, għandek il-ħaxja u inti marbut bil-ħjut eżatti. Ġifieri biċċemna meta nagħmel motwa, nitla' pereżempju b'14 il-ħajta, b'10 ħajtiet, b'16 il-ħajta, b'12, jiddependi skont il-wisa'. Wara li ssir mbagħad il-motwa sħiħa, għandek ġifieri proċess ta' xi 4 sigħat, għaddej fuq din, wara mbagħad trid impoġġina l-motwa fuq in-new dak li jkun ir-rombu tal-ħajt. Hemmhekk sewwa dik imbagħad hemmhekk tiġi l-motwa fuq in-newl. Wara li ispiċċa mbagħad il-proċess, imbagħad irridu mbagħad ngħaddu l-ħajt minn ġonnir, fejn mbagħad hemmhekk aħna ħalli niddefinixxu liema skont id-design li tittaħdem il-ħajt li tidħol. Settjaw in-newl nkunu jingħawu fl-imkien mhux naħdem in-newl, ngħinu jissettja n-newl, jagħmel il-ħajt fuq in-newl. Allura hu tin il-ħajta jien indaħħalha fin-nira, mbagħad naħdaħlu fil-most u ndumu sejrin xi sa'tejn jew 3 kultant skont il-wisa. U dejjem meta aħna għajnuna u jiena id-dejja tax-xogħol u jridu jagħmlu xi ħaġa. Xi ddaħħal mbagħad il-ħajt minn ġonnir, mbagħad tiddaħħlu mbagħad ġol most. Ħalli mbagħad minn ġol most mbagħad torbtu u mbagħad jekk tkun għaddejtu 100% tajjeb, nkun nista' nerġa' nkompli naħdem mod normali jiena. Ġifieri ndaħħal il-MacBook, nafas l-irfiesi, ndaħħal jinfatħu il-ħjut u ndaħħal il-MacBook normali. Jekk inti tagħti daqqa bil-mod, ngħidu li jiġi xogħol merħi. Jekk tagħti daqqa soda, ix-xogħol ħajġi qiebes, allura jkun iktar f'saħħtu. Pereżempju jekk inti tiżżen tapit, tista' tagħmel tapit, ġieli għamilta jinsedin, ġifieri anke raġuni ta' xogħol. Pereżempju jiena nara fix-xogħol tiegħi ta' filgħodu ta' filgħaxija. X'inhi raġuni? Filgħodu nkun għadni frisk bħal ħassa u d-daqqa tkun qawwija. Ta' filgħaxija wkoll tkun qawwija ma però tkun inqas. U jekk pereżempju jiena niżen tapit ta' filgħodu li ta' filgħodu l-aħħar ta' filgħaxija, l-użin varja b'xi 50 gramma, 60 gramma bħala pis. Ifhimna waħda, tara li tkun mintur tajba, bad-daqqa li tkun it-tija, ġifieri anke xi tmissu ma' xulxin. Idu l-ġurnata naraf jekunx qartab, inke jkunx jiebes. Issa mbagħad inti għandek diversi fatturi, pereżempju kif tkun il-ħaxja, kif tkun id-daqqa tan-newl, jekk ikun xi żbalji, dak huma li jagħmlu xogħol biċċa xogħol tajba. Dak huwa il-proċess normali li jsir. Komplikat imma ġifieri ifhimni llum għalija jien nkun qisni hija ħaġa normali. Imma però sakemm nitallemt jien kważi diffiċli, ġifieri mal ġurnata huwa xogħol ħafif. Jiena kelli għandi kelb tiegħi jismu Bruce, nieħdu miegħi il-garax u kemm darba kont ħadtu l-garax miegħi, darba kont qed nobrom mill-ħadd kellha magna għaddejja. U nwaddablu biċċa ballunda u nsiet daħlu fija peress li kien ħafna affarijiet ħabat manewl u daħlu taħt il-magna hemmhekk. Fejn kien hemm il-ħajta għaddej. Din il-magna għaddejja l-keb daħal għal-ħajt u ħabbel li kollox kien tħabbelu fih u qedlu sibet l-lum il-ħalli ġiet miegħu mbagħad. Għax intani kedda. Żol minnim. Ħanet jekk jien għandi 5 tinwiel fuq kull newl għandi wasat standard, ġifieri għandi 4 new quartz. 5, 6, 7 u 8. Jiena bħala wisa, pereżempju inti għandek il-wisa skont kemm għandek disinni fih. Issa d-disinni din il-mistoqsija ma nafx minn fejn ġew jien. Jiena d-disinni tgħallimthom kif huma. U ommi tgħallimthom naħseb jiena ma n-nana tiegħi. I mean, dakka kien dejjem jiġi bħal metlek. Is-sena dejjem kienet tiġi malma, millhom mal-bint mill-missier għall-bint. Ġifieri dan il-knowledge, pereżempju jiena jekk tgħidli għandek x'imkien miktub id-disinni, nek kien għad-disinni għandi x'imkien miktub, x'imkien fejn ma nafx, imma pro l-importanti li qegħdin ġo rasi, jiena x'jiena bihom irid naħdem. Id-disinni li nuża jien huma tip medjevali. Issa, ġifieri mmorru lura li bit 100 sena. Aħna għandna nużaw l-ispika u diamant. L-ispika bl-Ingliż huwa il-herringbone u id-diamant huwa id-diamond. Ġifieri għandek li huma iktar speċifika bil-Malti, diamant huwa dak li jgħidu ikunu mqaret.
biex niftehmu sewwa. Meta kont ħanibda nagħllem jien lill-istudenti jiena kont qed tellhom. Jien ħannallimkom jien u jien nitgħallem magħkom. Tintix li jiena kont dejjem waħdi. Allura bħal spiex inti għandek l-esperjenza tiegħek personali. Meta mbagħad pereżempju bdejt nagħllem l-istudenti, pereżempju kont intihom biex sketch ta' desenni biex jaħdmu li. Kien jippruvaw xi nieħdu żball, imma konna niskopru xi design ġdid pereżempju. Darba minnhom kelli studenta jiena kont qed sketch flimkien oħrajn u ħallejthom jiena ħalli jaħdmu. U qed tindurek waħda u nara din l-istudenta qed tagħlemek x'għamilt jien. Bqajt imbella jiena bit-tip ta' design kemm kien sabiħ. Qed li mhux bħalma għammet intiegħu qed tala nżel minn hemm. Qed tala inta qed tala ħloq design ġdid. Qalt li qed tala jiena qed tala hekk qed narah. Qed tala nżel minn hemm taħ nara x'għamilt. Ftaqtu d-design lura u nikteb xi nagħmel biex nkun naf ġiżen ħadmet. Arġa' ħadem d-design u mbagħad għatla d-design tal-ħan semmiħ tal-għalik tal-Madalienus. Għax jisema Madlen u inventatu tal-ħan semmiħ tal-Madalienus tal-ħan semmiħ tal-design. Li ġifiri hemmhekk ħareġ li meta inti taqsam l-esperienza tiegħek ħadd kull xi ħaġa oħra lura. Tifhim kien hemm pereżempju disenni jien li qatt ma bsart li jkunu daqshekk sbieħ. Dak huwa n-knowledge mbagħad li joħroġ minn dal-affarijiet. Jiena l-tfal tiegħi ma qatx nesiġi fuqhom li jitgħallmu, però għandi t-tifla kbira u t-tifel iż-żgħir għandhom knowledge, ma jafux kollox imma però l-essenzjal tagħhom hemmhekk qiegħed. Ġifieri jiena meta rridu jiġu jiena għallimthom ġifieri dajthom kif għandhom jaħdmu ġifieri għandhom knowledge. Għandi l-kbira da awditur, fustanija da beautician u tgħallem ukoll fuq il-beauty u żgħir jaħdem kien fil-catering u jaħdem ukoll ġeħanu ġifieri ma nafx kemm jibqalhom ħinijiet għas-sena tagħna ma biex ngħidlek. Jien kont nagħmel ħafna pratfa meta kont żgħir. Issa il-maġġor parti tal-praspar missieri sajra bihom meta jien kont diġà kbirt. Li hu kien jaf, kont nagħmel dak il-praspar kollha kieku d-disciplina mie kien iżomma kienet tkun ħafna iktar jifsa żgur mhux forsi. Darba kien qalu ħamur id-dar, kienu kiber daqsxejn u fl-imma mar id-dar mar ħanuta jilagħbu mat-tfal il-biljard u. Mbagħad wasalna qablu d-dar aħna. Għalfejn mar bad qallu asserquni. Dik traspura kien innaqa kera. Dak twerwer, il-raġel ma kien veru xejn. Xejn, mbagħad dik meta sirt naf jiena laqasetlu r-raġel. Kienet taħxa xabba malajr. Fimni, ma kienet id-disciplina, ma por mhux daqshekk. Ifhimna waħda. Fit-tfulija kif konna aħna bħal speċi hija differenti mit-tfal tal-lum u tfal ta' tfal tal-lum biex ngħid hekk. Imma però bażikament ommi kienet meta kienet tara nagħmel xi ħaġa ħażina kienet iddixxiplinarni naturalment, imma però bħalma tnejlek kienet kont daqsxejn makak. Meta kont żgħir. Missieri f'1971 kien żar mix-xogħol tan-newl, dak iż-żmien kelli 3 snin u missieri kien ħallilni l-armati fil-ħanut fejn kellu workshop. U pratikament ma xogħolxin, jiena ġieli kont inżar maċina minnhom, jien kont nagħmel bandla bejniethom ġifieri, mhux ħaġa darba u tnejn, jien kelli kont noqgħod nixxabbat fuqhom naqgħa minn fuq u għandek xi qasma li malaw ukoll ġifieri. Ngħidu ħatweġġa' ma xi titgħamel kienu kemm il-ħabib tiegħu miegħu ta' għax kienu jkun waħdu. Waħdu daqsu kienet prima. Kien ikunu tlieta flimkien jilagħbu x'vera. Ommi, meta kont inwaġġa. Kienet telli naqaref. Ifhimni, ommi kien ommi sim kienx jieħdu pexxi jarawni nuża l-inwiel bħala torta x'huma kellhom storja l-inwielu. In-newl kien jintuża ħafna biex jintisġu l-ħwejjeġ.
Evidenza ċara ta' dan illum insibu l-vari tal-passjoni fir-raħal ta' Żebbu u Ċawdex li kollha huma mlibsin bi ħwejjeġ maħdumin minn newl. Dawn il-vari huma speċjali għax juruna fi żmien tal-lum kif dari kienu jilbsu n-nies meta kienu jilbsu l-ħwejjeġ magħmulin minn newl. Talba minnhom kelli viżatur speċjali u min kien ħaġibu ġifieri jien ma kontx naf li kien ħajkolli ambaxxatur Amerikan u kienet l-ambaxxatriċi Gina. U din skoprejt wara mbagħad illi kien vera down to earth. U insomma qed norija softannaġġ u kif jinbaram. Mbagħad qatt li dan huwa propju ma' softannaġġ dan, qatt li kif ikun softannaġġa propja ġifieri. Jiena kelli naqsu f'tannaġġ maħmuġa, ġifieri da blintiena minn tannaġġ ġifieri riħa kwalunkwe tip ta' riħa kien ikollha qawwija fuqha. U dix intefeta ma' mneħera ma bdiet sejra kienet usuf. Li radura ħasil, la kien għadura la kien hemm naddaf. Tifhimni la għadu nħasel. It-tema kellu ħafna riħa naturali tannaġġ biex ngħidu hekk. U mbagħad l-ambasċata ġifieri prezz li kienet down to earth, ħarġu video taħħa ġifieri bija ġifieri sejjerek. Tipprova tnaħħi dik riħa dinten minn nifsejha. Jiena niftakar il-mammi tiegħi meta kienu kollna n-naċ aħna wkoll kienet taħslu l-baħar, is-suf, mbagħad tagħmlu bil-mas, tibormu. Tamlu taħdimna l-ġersijiet kienet il-mami kellha reddina għal-qoton, il-pedala, ħettija kienu ħadita twila daqshekk u kienu jgħidula l-marden dik. Allura t-tija l-ħajta tagħmel b'saqajja, iddawwar il-din u t-tija l-ħajtek, iddawwar it-tija l-ħajtek u tagħmel b'saqajja. U kellha magna għax il-qotton meta jaqtuh mis-siġra kien ikun biż-żerrija. Allura kellhom magna speċjali. Kaxxuna u kaxxun qudiem, allura tijasu il-qotton. Allura żerrija tmur naħa u l-qotton imur oħra. Fimt? Il-ħalġ jgħidulu eħe. Imbagħad l-arsi kien hemm id-daqqiq. Kien ir-raġel tas-sija tiegħi. Allura kien joqgħod iddoqq it-tajjar kien jiftħu jiġi minn fuxek biex ma kienu jagħmlu ħajt. Il-mammi tiegħi kellha reddina tal-ħajt u kien ta' vera taħdem politi il-mammi tiegħi kien suf il-ħajta kienet tagħmilha proprja dritta. L-awtorit lokali ħandet ċara tonda jien. Jiena qlajt ġifieri bis-sieq. Firri mhux qed ngħid jiena ġifieri fuq medda 40 sena mhux periodu partikolari, ħa ngħidha għaliex. Għax jiena għamil żmien pereżempju kont provajt infittex istituzzjonijiet Maltin biex lili jekk jistgħu jiċċertifikawni bħala master. Jiena jmintu li f'dis sena. Sawina provat anke nagħllem ġol MCAS, talbuni qalu l għandek ċertifikati, tlhom tafu li ma tistax ikolli ċertifikati, x'jiena tgħallem dis sena ma tlhom mal-missier u mill-missier għall-liben. Allura meta inti tistaqsi xi ħaġa ċertifikati fuq bniedem li jibbaża ħilati fuq l-esperjenza, ix-xogħol ma taħdimx. Per eżempju, jiena ġilt għajt ma' nissieġa li kienu fuq btala Malta, f'pajjiżhom dawn huma rikonoxxuti. Ġifieri huma għandhom gradi ġifieri ta' master. Jiċċertifikaw ma ġifieri daw qatt ma mmorru skola biex minnhom jew għamlu City Angles jew x'naf jien. Tifhimni ma però ituhom jista' pereżempju jekk da jagħtu courses jistgħu jiċċertifikaw lin-nies pereżempju skont il-ħila tagħhom. Jien pereżempju ma ta' moħħat milli jassessjani. Sija li anke nissi ġoħra ġifieri li hemm hawnhekk ġifieri għandna l-istess problema, mhux min jassessjana lilna aħna. Meta pereżempju ma tiġġob plus, jekk pereżempju tkun inti jekk taħdem bħala electrician u ma għandekx ċertifikati, jistgħu jagħtuk il-grad ta' electrician. Jiena li ma nistax ituni hekk, sija ġifieri meta mort l-MCCA u anke il-ġob plus ġifieri qalu li ma nistgħux ngħinuk. Bażikament. Uffiċjalment bħala nissiġa full-time baqa' 2 baqa' jiena baqa' oħra għawdex.
Issa, jiena għallimt persuni oħrajn għaw Malta, u anka lawċija għal meta għawda ċekol ġifiri bħala knowledge fuq weaving kan Malta ġifiri baqa, mux sena mitlufa, ma nafx kien baqa ġifiri, ma però jiena kont għallimt 15 persuna jien, ġifiri għandhom knowledge ta' ġifiri mitzi għandi. Tefin ġifiri knowledge baqa knowledge, imma però uffiċjalment ma baqax min kapaċi għallem, per eżempju jiena mortna provat nagħllem l-enkos pal-mezz. Jiena mek b'eżempju kien hemm 3 nissiega, kontajthom kif għallimthom kontajthom jien kif għallimthom kif jarmaw. Jiena pretendejt li mmur jien ukoll l-enkos u nagħllem meta huma kienu spiċċaw fil-pensjoni. Tifiri ma tantx rajt feedback jiena ġifieri matul iż-żminijiet. Jibqa' knowledge. Imma mbagħad però tinsiex waħda jekk inti għandek il-knowledge u ma taprattikax, dak imbagħad ma żminx xogħol jintelef. Il-knowledge.